fiċ-ċentru tal-ilma fajn ir-Rabat għaddej skafar taħt dan is-sit bħala parti minn ġimgħa Ewropea tal-Wirt Kulturali. Dan hekk kif taħt dan iċ-ċentru instabu diversi artifatti ta' żmien ir-Rumani u l-Puniċi. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tas-sovrintendenza tal-Wirt Kulturali, Kert Farrugia. Lan ta' din l-attività l-European Heritage Days din hija attività organizzata hija attività Ewropea. Fiha jipparteċipaw madwar 50 pajjiż fl-Ewropa. F'Malta s-sovrintendenza hija l-koordinatur ta' din l-attività. Il-tema ta' dis-sena hija l-inklussività. Bekk is-sovrintendenza ħasset illi peress li hija tema l-inklussività noħorġu l barra mill-premises tagħna u nersqu żied viċin tas-soċjetà. Hawnhekk tkellimna wkoll m'uffiċjal fih dan is-sovrintendenza li tqal kif din iż-żona instabu toroq tar-Rumani u anke diversi oqbra. Anke bħala hemm tfin instabu wkoll żewġ tipi ta' tfin, ġifieri għandek dak fej kollu mġunħet jitpoġġa il-mejjet normali, ġivi jitpoġġa ġol-qabar, u għamu għanna u koll għamun ta' urni li fjom kena mifdarijiet ta' nismaħru, għax dak iżmin kena jirpratika u kremazzjoni u koll ġifiri. U għanka fuħet mill-urni għanna għazabit warajja, għamu u koll partijiet minn dak l-Adam li kien inħara dak iżmin, ġivi u Adam u man, għam ninstab ġewwa l-urna. L-uffiċjal spjega magħna kif l-urni instabu partijiet ta' Adam u snin maħruq. Meta nbena ċ-ċentru ġew investigati parzjalment dawn il-fdalijiet u nbena ċ-ċentru sallum il-ġurnata ħana ġejjin lura biex inkomplu l-investigazzjonijiet tagħna u nikkonfermaw l-interpretazzjoni li kienet bdiet issir sitt snin ilu. Barra minn hekk dawk l-artifatti ġew irrestawrati u qed jiġu esebiti għal pubbliku għall-ewwel darba. Iċ-ċentru bħala ċentru ta' edukazzjoni daħlet ħafna magħha ma' din l-attività, bekk iddeċinejna li nagħmlu dil kollaborazzjoni, hija xi ħaġa sabiħa li hawn dal-affarijiet hawnhekk jikkomplimentaw iċ-ċentru u bekk inkunu nistgħu nkomplu t-tagħlim kemm mat-tfal u anke mal-kbar.